Merba l-ura din isegwu l-programm Pjazza u kif għatilkom qabel il-break ta' pubbliċità se nitkellmu dwar iċ-charter għal pazjenti li tnieda mill-Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Miegħi fl-istudju biex nitkellmu propju dwar dan iċ-charter li huwa interessanti għalikom il-pubbliku in ġenerali la darba kulħadd wieħed u waħda minna se jkollna bżonn f'xi darba oħra is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna. Għandi il-Direttur Ġenerali dwar is-servizzi tas-saħħa Clarence li huwa kirurgu wkoll. Insellimlek Mr. Patch. Mela, dan il-charter. Jiena hekk għandi li huwa msejjes fuq 8 punti prinċipali. Ovvjament huma l-iktar importanti fosthom il-protezzjoni tas-saħħa, l-aċċess, għandek informazzjoni, parteċipazzjoni fit-teħid tad-deċiżjonijiet, insomma, għandek 8 punti prinċipali li fil-qofol tiegħu huwa il-pazjent. Nispjegaw ftit bil-mod u bl-iktar termini sempliċi x'inhuwa charter. Raġa, grazzi tal-li tajtni l-opportunità biex ndiskutuha il-Patient Charter. Il-Patient Charter huwa dokument uffiċjali sa jiswed fuq abjad fejn il-pazjent qed intuħ id-drittijiet tiegħu meta juża servizzi tas-saħħa, ma l-pazjent għandu l-obbligi wkoll li għandu jagħti lis-servizzi tas-saħħa. Kif ukoll il-pazjent ikun jaf x'qed jistenna mis-servizzi tas-saħħa li qed juża. U meta ngħid li servizzi tas-saħħa kollha kemm huma, mhux għax ħafna nies jaħsbu li il-Patient Charter huwa għal Mater Dei biss. Da propjament huwa servizzi tas-saħħa kollha jinkludu Sptar Ġenerali, Polikliniċi, Sptar Tawdex, Caring Grek, il-Sptar tal-Onkoloġija Serentini Mawo, kif ukoll id-Dipartiment ta' Prevenzjoni. Aħna li għamilna bej April u Ġunju għamilna xarrej ta' konsultazzjoni għal pubbliku fejn stidinna l-pubbliku biex jagħtu s-suġġerimenti u l-kummenti tagħhom dwar il-charter. Riċevejna ħafna kummenti, rajna li ma kummenti kienu relevanti għal-charter, ovvjament we took them ħadna dawk li huma on board li huma relevanti on board. Mela, ħan interrompi daqsxejn, ħan nisimgħu lill-Ministru Chris Fern mat-tnedija ta' dan iċ-charter ftit assijatilu wkoll. Mela aħna ilna madwar sena u nofs naħdmu fuq dan il-charter u rrid ngħid li saret konsultazzjoni wiesa ħafna, rrid nirringrazzja lis-soċjetà kollha li kien hemm rispons qawwi mill-laqdiet mhux governattivi, mill-istituzzjonijiet, inkluż mill-laqdiet ta' pazjenti li ġew l quddiem tawna l-idejat tagħhom, ħafna minn dawk l-idejat daħħalnihom fil-charter tal-lum. Tajb ukoll nsemmu li l-pazjent m'għandux biss id-drittijiet li huma ovvjament importanti, però tajb li l-pazjent juri ċerta rispett ukoll lejn il-professjonisti mediċi. Għalfejn inħass din l-importanza kollha u qabel kien isir ċertu abbuż forsi min-naħa tal-pazjenti? Mela, kull dritt iġib miegħu ukoll obbligu u responsabilità u aħna nafu li l-pazjent mhux qed jieħu trattament jew kura waħdu jew vakum, allura jekk ikun hemm abbuż, nuqqas jew użu ħażin ta' servizz, ma jbagħtix biss il-pazjent innifsu ma tbagħt is-sistema u jbagħti pazjenti oħrajn. Allura aħna qegħdin ngħidu waqt li pazjenti għandhom ikollnu konxi ta' x'inhuma d-drittijiet tagħhom, għandhom ukoll ikunu konxi ta' x'responsabbiltajiet għandhom biex ikollna servizz tas-saħħa aħjar. Mela mek smajna l-Ministru Chris Fern, l-ura għal-mistiden tagħna fl-istudju, Clarence Patch. Mela, konna nitkellmu dwar il-prinċipi li fuq u msejjes dan iċ-charter. Ovvjament, l-ewwel net qabel ma jkollok bżonn għandek il-bat l-impenn għall-prevenzjoni u xek. Eżatt. Wieħed minn prinċipji huwa l-prevenzjoni u d-Dipartiment tas-Saħħa investa ħafna kemm flus, kemm riżorsi umani biex nippromovu il-prevenzjoni tas-saħħa. Da per eżempju naraw il-lifestyle clinics li hemm fiċ-ċentri tas-saħħa, il-kampanji li nagħmlu għal tilqim, per eżempju bħalissa tal-influenza. Ma mbagħad kif qal il-Ministru sew hemm l-obbligi li l-pazjent għandu lejn is-servizz tas-saħħa. Per eżempju li l-pazjent jilqa l-istedina biex imur jitlaqam għall-influenza. U per eżempju t-tipjib, l-alkohol, l-eżerċizzju, biex naraw xed jieklu. Il-gvern huwa bil-fors irid jimmobilizza lin-nies biex tieħu kont fuq l-importanza tal-prevenzjoni biex bekk ma jkollokx bżonn tuża s-servizzi tas-saħħa għaliex biex ma timraċ jew tmarrat lilek innifsek bl-istil ta' ħajja li tadotta tikol ħażin, tpejjeb, tixrob. Dawn huma kollha importanti li jridu jitniżlu fiċ-charter. Eżatt, u għalhekk kif semma kull sezzjoni li hemm, 8 sezzjonijiet li hemm ġo charter, għandhom kemm id-drittijiet u kemm l-obbligi.
U l-obbligi huma jekk insemmu ftit mid-drittijiet li għandu l-pazjent, dritt li hu drittijiet li diġà qed jingħataw bħalissa ma ħajkun iktar enfasi fuqhom mid-sena d-dieħla. Eżatt. Mid-sena d-dieħla meta jidħol il-patient charter fis-seħħ, hemm drittijiet pereżempju li l-pazjent għandu jkollu l-informazzjoni kollha li għandu ġol medical file. Jiġifieri jekk jiena pazjent u nara tabib u jiġi jivvistani u jikteb għandu dritt tal-aċċess tal-informazzjoni anki wara li jkun discharge. Għandu eżatt, u għandu dritt ikun jaf l-informazzjoni kollha tat-trattament li ħajjieħu. Għandu dritt jgħidlek li jiena ma rridx dak it-trattament li inti tajt li ħattini, jew ma rridx inkun naf x'problem għandi bħala problemi fis-saħħa. Anki dritt li jibdel il-konsulent, pereżempju, għal meta jkun hemm raġuni valida. Ma kif għad dejjem nerġa' ngħid għandhom l-obbligi, il-pazjent għandu l-obbligu hu stess imma biex jagħti l-servizz tas-saħħa. Dan iċ-charter jaqbel għal pazjent biss jew ukoll għal professjonist mediku, bħall-infermier, it-tabib, l-speċjalista? It works both ways, it-tnejn li huma. Għax hekk aħna pereżempju naraw li wieħed mill-obbligi tal-pazjent huwa li segwi l-protokoll tal-isptar meta jmur iżur il-pazjent fuq il-ward, aħna ngħidulhom morru jżurhom fil-ħin stipulat. Jew aħslu dejkom qabel u wara li titlu ġol ward. Jew pereżempju toqgħodux beqda fuq is-sodda meta tmorru ħdej il-pazjent ħabba l-cross infection. Jiġifieri dawn huma affarijiet li aħna nistennew li l-pazjent kif ħajajnuna bħala Dipartiment tas-Saħħa. Meta jkun hemm ksur ta' dan iċ-charter, jkollok pazjent li jgħid li isma' hawn id-drittijiet tiegħi skont iċ-charter kienu miksura. X'jagħmel? Mela, jekk pereżempju nieħdu eżempju pereżempju pazjenti tistenna operazzjoni u din l-operazzjoni qabżet il-ħin. Il-ċans li ħajġrek huwa baxx ħafna appuntajna jgħidulu focal person f'kull entità, dik il-focal person ħadd immonitorja u ħadd iċċekkja li dak il-ħin qed jintlaħaq u qiegħed fil-mir ta' charter. Ħan interrompik daqsxejn biex nifhem aħjar. Jiġifieri għax aħna nafu l-complaints li kien ikun hawn fi żmien. Biex jgħidu għax l-operazzjoni tiegħi ġiet posposta għal sena, sentej, u ġieli anki 3 jew 5. Issa dan mhux il-każ iktar? Iva, ekku, ovvjament ikun hemm eċċezzjonijiet, pereżempju jekk il-pazjent ikollu problemi b'saħħtu li jiġu investigati u jiġu trattati qabel ma tmur l-operazzjoni huwa eċċezzjoni. Imma ġeneralment dawk il-pazjenti kollha li jkunu elettiv, jiġifieri mhux urġenti, pereżempju mhux se jistennu aktar minn 18-il xahar, jekk dak il-pazjent jaqbeż iż-żmien u jiġi flagjat li qabeż iż-żmien, aħna ninvestigaw x'ġara, ovvjament indaħlu kemm jista' jkun possibbli biex jagħmlu. Jekk għal xi raġuni jew oħra da ma jistax isir ġol isptar Mater Dei, mbagħad imur fil-privat u jħallas il-gvern ispejjeż kollha. Dawn huma kollha punti interessanti. Issa il-fatt biex il-pubbliku jkun iktar marraf dwar id-drittijiet tiegħu u biżżejjed ippubblikawh, jew hemm xi kampanja li se takkumpanja dan il-proċess qabel ma jidħol fis-seħħ is-sena dieħla. Kif qatt inti għamilna l-launch il-bira, ħajjiġi fis-seħħ fil-21 ta' Novembru 2017, ovvjament minn issa sa dikinhar ħajħamlu ħafna xogħol bħala kampanja biex il-pubbliku jkun marraf sew x'fih u x'obbligi u x'drittijiet għandu. U sa dak iż-żmien inkunu ilħaqna l-miri ta' charter. Issa, hemm il-parteċipazzjoni tal-pubbliku wkoll waqt dan il-proċess li dan il-charter ikun fis-seħħ? Kif iva, kemm perjodu ta' konsultazzjoni qabel ma ġie nfassal il-charter, għamilna xahrej fejn għajna l-kummenti u suġġerimenti. U wara ovvjament issa minn issa sa sena d-dieħla jkun hemm xi kummenti oħra da dokument mhux fiss, ġifier da wara ċertu żmien nerġgħu nirrevedu u naraw kif se nimpruvjaw. Aħna dak huwa li l-punti titieħu huwa li aħna tlaqna mix-xejn, ma kien hawn xejn charter jeżisti, ġifieri dan huwa l-basic u biż-żmien li ħanagħmlu ħanerġgħu nirrevedu biex nimpruvjaw. Clarence Pjazza, Direttur Ġenerali fuq Servizzi tas-Saħħa, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna. Ovvjament nistennew li jidħol fis-seħħ propju dan iċ-charter. Li jidħol fis-seħħ propju mill-ewwel ta' Jannar? 21 ta' Novembru 2017. Okej. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna. Ibqgħu magħna ftit ieħor niltaqgħu ma' The Travelers u nisimgħu siltiet mużikali min-naħa tagħhom.